Il-Grupp Fortina se jinvesti mal-20 miljun euro f'erba' dajjes ġodda u moderni li se jiġu attrezzati b'mod li jaħlu inqas enerġija u għalhekk jagħmlu inqas ħsara lill-ambjent. Id-dajjes il-ġodda li mistennija jaslu sa nofs is-sena d-dieħla qed jinbnew f'Tarzna fir-Renju Unit b'tul li jvarja bejn l-20 u 33 metru. Il-kap eżekuttiv ta' Fortina, Edward Zammit Tabona, għalli qed jagħmlu investiment bla preċedent f'dajjes li jirrispettaw l-ambjent u fl-istess waqt joffru lil dawk li jivvjaġġaw fuqhom l-opportunità li jaqdu f'daqqa is-servizz ta' trasport tal-art u tal-baħar li jużaw. Ħajkun bażikament qed jopera minn Sliema lej San Ġiljan lej Buġibba lej Kemuna. Jiġifieri da ħajkun more of a touristing, jiġifieri n-nies jista' jaqbdu il-boat minn Sliema u jimur lej Kemuna jew jista' jieqaf għal Buġibba. Ġifieri jekk hemm turist li għandu l-pass li jixtieq jinżel minn Buġibba lej ta' Sliema biex jagħmel xi shopping jimur xi kafeterijiet jew jaqbad l-open top bus minn hemm jew jaqbad il-public transport jista' jagħmilha wkoll. Ġifieri iktar bażata fuq it-turisti milli huwa bażata as a complete transport means. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Forti Sant'Angelo li għalija kien hemm preżenti wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-kumpanija nediet ukoll il-kunċett IC Malta biljett wieħed li jipprovdi lit-turisti aċċess għas-servizz ta' trasport bil-baħar, il-karozzi tal-linja li jdawru t-turisti mal-pajjiż, it-trasport pubbliku kif ukoll mużewijiet u siti ta' Heritage Malta. Il-Prim Ministru Joseph Muscat għalli dan huwa pass ieħor il qudiem biex nipprovdu esperjenza u prodott turistiku aħjar lil dawk li jaslu lil Malta għall-btala tagħhom. Għalli rridu ninvestu f'enerġija nadifa u dak u li qed isir f'dan l-investiment fejn id-dajjes se jaħdmu kollha b'enerġija nadifa. Il-Prim Ministru sejjaħ dan l-investiment favur is-sostenibilità u fakkar fil-weda tal-Gvern li l-qudiem it-trasport pubbliku jrid ikun b'xejn għal kulħadd. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borch faħħar dan l-investiment li se jtejjeb il-prodott turistiku ta' pajjiżna u favur l-enerġija nadifa. L-investiment favur trasport aktar nadif, favur servizz ta' kwalità aħjar għat-turisti. Jiena bħala Ministru ta' Trasport ma nistax ma nilqax b'mod pożittiv trasport bil-baħar, illi allura jkun qiegħed anke jnaqqas l-isfida l-pressjoni fuq it-toroq tagħna, illi ovvjament ukoll huma l-mod ta' kif jivvjaġġaw ħafna mit-turisti fuq l-art. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.